L-ekonomija b'saħħitha hija propaganda. Kliem il-kap nazzjonalista Simon Busuttil għadu ma jistax jaċċetta li kien hemm bidla fir-rotta ekonomika ikkonfermata minn aġenziji internazzjonali. Illi tant jiftaħar b'ekonomija b'saħħitha l-propaganda kbira kuljum illi joħroġ il-gvern b'ekonomija b'saħħitha. Simon Busuttil ma jistax jaċċetta lanqas li l-gvern qed jindirizza l-problema tal-faqar. Fil-fatt, ir-rapport tal-Caritas irrimarka li diversi miżuri tal-gvern għenu biex persuni joħorġu mill-faqar. Għaliex hekk għandek eluf ta' familji fil-faqar, mit-telf ta' fil-faqar għandna f'pajjiżna. U l-Caritas għadha kif ħarġet rapport illi konfermat illi l-faqar f'pajjiżna taħt Joseph Muscat mhux naqas imma żdied. F'intervista ta' nofsija, Busuttil attakka bl-aħrax l-investimenti fil-qasam tal-enerġija u tas-saħħa. Sejjaħ bħala skandalużi l-investiment ta' 220 miljun euro tal-proġett li se jibdel l-Isptar San Luqa, Karin Grek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Infexx ukoll jattakka lill-Aġent Kummissarju tal-Pulizija li sejjaħlu pupazz. Għax hemm pupazz, għax li kieku l-Aġent Kummissarju huwa denju tal-kariga li għandu. L-uniku diskors pożittiv li kellu kien dwar il-liġi tal-standards li prova jgħid li jieħu l-mertu li din il-liġi saret bis-saħħa tiegħu. Rrid ngħid li din l-inizjattiva hija inizjattiva imbuttata bil-kbir minna tal-Partit Nazzjonalista. Irreaġixxa għal dan il-Partit Laburista li qal li l-poplu jaf li Busuttil kien parti integrali mill-Partit Nazzjonalista fil-Gvern li għal snin twal dejjem ħalla liġijiet bħal dawn fuq l-iskaffa. Fakru li Busuttil baqa' jiddefendi l-preskrizzjoni fuq reati ta' korruzzjoni mill-politiċi u qatt ma daħħal liġi biex jipproteġi lil min jikxef il-korruzzjoni, l-istess kif qatt ma rid liġi dwar il-finanzjament tal-partiti politiċi. Jekk wara 25 sena ta' tkaxkir tas saqajn, Simon Busuttil issa jrid li xi ħadd jemnu fuq il-governanza, mhux joħroġ dokumenti, irid imma azzjoni u passi konkreti. Il-Partit Laburista nnota kif Busuttil għandu jieħu azzjoni fuq id-Deputat Nazzjonalista Chris Said li fi kliem l-Awditur Ġenerali kiser il-prinċipji tal-governanza u t trasparenza.